L-Aġenzija tal-Gvern Heritage Malta ħabbret li se toġġezzjona għall-applikazzjoni ta' żvilupp tal-lukanda ta' Disa Solari, qrib ġnien storiku u importanti magħruf bħala Giardino Zammitello fil-Pjetà. L-Aġenzija qalet li l-iżvilupp propost u ta' detriment ukoll għall-binja storika ta' Villa Frer li tinsabbib ma' bib mal-ġnien ta' Villa Frer. L-Aġenzija qalet li talbet għal żieda fl-iskedar ta' Villa Frer bħala monument storiku ta' grat wieħed u l-iskedar ta' Giardino Zammitello. Il-ġnien jikkonsisti f'sensiela ta' strutturi mibnija lejn l-aħħar tas-seklu 18 b'tisbieħ ieħor li sar fil-bidu tas-seklu 19 bi stil barokk u neoklassiku. Il-ġnien jinkludi wkoll torri li x'aktarx intuża mir-ribelli Maltin waqt l-imblokk tal-Franċiżi. Minn barra Villa Frer, fil-Pjetà hemm diversi djar u ġonna aristokratiċi bħal Villa Guardamangia, Casa Guardamangia, Villa Medina u Villa Zammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.